Il-ħadd filgħodu erġajna assistejna għal diskors ieħor minn Roberta Bela li ma ta' ebda proposti konkreti. Diskors identiku ġimgħa wara ġimgħa li mill-ġdid jerġa' ma jagħti l-ebda soluzzjoni s-sitwazzjonijiet li verament qed jaffettwaw u jinkwetaw lill-poplu Malti Wawċi. Waqt attività politika li saret fiċ-ċentru Laburista f'Ħaddingli, Roberta Bela għaraf li pajjiżna għaddej minn problemi u sfidi kbar, bħal-problema ta' traffiku u l-inflazzjoni. Iżda minflok ta' soluzzjonijiet għal dan għażel jibqa' ċasu minflok waħħal fil-mentalità tal-Maltin u l-Awċin. Meta nitkellmu dwar l-isfidi tal-pajjiż impoġġu fuq quddiem nett il-kwistjoni tal-mentalità. Fid-diskors tiegħu Roberta Bela ma tax soluzzjoni għall-għolli tanħajja, in-nuqqas ta' riżorsi fil-korp tal-Pulizija u l-qrati u sitwazzjoni diżastruża fis-settur tas-saħħa, diversi mediċini li jinsabu out of stock u nuqqas ta' ħaddiema fl-isptarijiet b'detriment għall-pazjent. Roberta Bela qal li l-gvern tiegħu kemm il-darba tkellem dwar diversi kwistjonijiet, iżda kliemu weħel biss fuq id-diskors u mhux fuq l-azzjonijiet li l-gvern tiegħu seta' wettaq fl-aħħar snin. Fid-dawl ta' dan ħafna qed ifakru lil Bela li huwa nutli li jagħmel dak kollu li jista' biex jinjora dawn il-problemi meta din hija sitwazzjoni mill-aktar realistika li kull individwu u kull familja qed ikollhom iħabbtu wiċċhom magħha ta' kuljum. Fost dawn hemm il-Fonds Roberta Bela jinsab deċiż li t-taxxa fuq il-kola ma jeliminaħiex. Dan meta stħarriġ publikat fl-aħħar jiem wera li terz tal-popolazzjoni jinsabu finanzjarjament qar mis-sena l-oħra u għaldaqstant aktar minn qatt qabel huwa ta' importanza assoluta lil familji li jkollhom aktar flus fil-but. Iżda Roberta Bela qed jibqa' jagħżel jintaxxa l-għajnuna fejn komplessivament il-poplu qed jiġi ntaxxat 25 miljun euro mill-għajnuna tal-kola biss. Fil-waqt li l-viżjoni ta' Roberta Bela hi waħda mċajpra, Partit Nazzjonalista kien minn ta' quddiem biex ta' soluzzjonijiet għall-isfidi li kull Malti Wawċi qed jaffaċċja. Fost dawn hemm li l-kola ma tiġix intaxxata, il-ġlieda li ma taqta' xejn biex it-tlisptarijiet jingħataw lura lil Maltin u l-Awċin sabiex is-settur tas-saħħa jissaħħaħ u aktar fondi u riżorsi għas-sigurtà ta' pajjiżna. Iżda dan kollu, il-gvern ta' Roberta Bela qed jibqa' jinjora dawn il-problemi qisu xejn mhu xejn, filwaqt li jwarrab lill-poplu wara li jażlu biex imexxi lil pajjiżna.